Ġifieri tajt li mur tlaq le, ġenninta. Għalfejn x'toħtajt. U jiena ħiebit nerfaħ ħin kollu. U ġifieri tajt li maħi paċenzja mur. Dejjem naqdi ħin u mbagħad u hekk u spiċċejt lili, u mbagħad spiċċejt nieħu sem fashion show tiegħu, ġifieri tibda mbagħad tibda isib l-isqaq tiegħek qed tifhem u mbagħad l-ewwel contest li għamilna kienet Miss Maltese Beauty. Lammi. Dik kienet ġifieri domt nagħmilha 25 years, sena wara sena dik. Fil-fatt ġibitna l-Valentina titwielet statajt biex ikun jista' jużah għall-proġett li kellu. Dak kien żmien ikra għalija. Il-fatt kien li tlift il-mami tiegħi 4 wara li twelid lit-tifel. Għaddik kienet very downfall għalija. Jien dejjem kien it-tir tiegħi l-Valentina tkompli warajja jew tgħinni. Ma it wasn't the case, ifimni, dawna inti ma tistax tgħidilhom isma' inti bil-forsi tagħmel hekk. Su Rossi, il-mistiedna li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.